Fl-ewwel 3 xhur tas-sena n-negozji privati f'pajjiżna flimkien mas-settur pubbliku investew 520 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 125 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet u l-ogħla rata ta' investiment f'dan il-perjodu minn kemm ilha tinġabar l-istatistika. Fil-fatt dan it-tip ta' investiment kien wieħed mill-muturi ewlenin wara tkabbir ekonomiku li reġistra pajjiżna fl-ewwel kwart ta' din is-sena. Tkabbir ekonomiku li huwa 3 darbiet iktar mill-medja Ewropea. Fil-Gazzetta Kulħadd kien infisser kif pajjiżna ilu għal dawn l-aħħar snin jara titjib fil-livell ta' investiment. Fil-fatt tul l-aħħar snin ta' Gvern Laburista, ir-rata ta' investiment kienet dejjem ikbar mill-aħjar rata tal-aħħar gvernijiet nazzjonalisti. Fost oħrajn dan seħħ anke għax nislet fiduċja fl-ekonomija Maltija. Fil-fatt il-profitti tal-azzjendi fl-ewwel kwart tas-sena żdiedu b'9% iktar jew aħjar 125 miljun euro iktar. Dan jawgura tajjeb għas-sostenibilità ta' tkabbir ekonomiku f'pajjiżna li baqa' wieħed b'saħħtu tant li fl-ewwel kwart tal-2019 ir-rata ta' tkabbir ekonomiku laħqet l-4.9% li kienet l-ogħla rata osservata fost il-pajjiżi taż-żona euro u għal darb'oħra 3 darbiet ikbar mill-medja Ewropea. Fattur ieħor għal dan it-tkabbir ekonomiku kienet iż-żieda qawwija fil-konsum privat xprunat minn tkabbir sostanzjali fit-dħul tal-ħaddiema. Fil-fatt, fl-ewwel kwart tal-2019 il-pagi f'pajjiżna kienu 72 miljun euro ogħla milli kienu sena qabel. It-tkabbir ekonomiku kien ukoll mifrux ħafna. L-akbar tkabbir kien fis-settur ta' servizzi professjonali u amministrattivi li ra żieda ta' 43 miljun euro jew 12%. Is-settur tal-gaming kabbar l-operat b'36 miljun euro jew 9% filwaqt li l-oqsma tar-retail u tal-lukandi u ristoranti kibru b'25 miljun euro jew 5%. Intqal ukoll kif it-tkabbir qawwi fis-settur privat qed iwassal għal tnaqqis fid-dipendenza ta' pajjiżna fuq l-ispiża tal-gvern. Dan jispjega għalfejn pajjiżna bħalissa għandu surplus fil-finanzi pubbliċi kontra d-deficit eċċessiv li kellu fil-passat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.